L-abbozz ta' liġi mressaq mill-Oppożizzjoni dwar is-Sammaritani tajjeb kien approvat fi stadju ta' tieni qari mill-Parlament u għandu l-iskop li jagħti l-protezzjoni meħtieġa lil persuni li jgħinu oħrajn f'periklu milli kontrihom jittieħdu passi legali jekk jinqalgħu ċirkustanzi traġiċi. L-abbozz ta' liġi tressaq mid-deputat nazzjonalista Claudio Grech illi fil-Parlament spjega kif dan il-prinċipju hu meħtieġ biex ikunu inċentivati aktar persuni li jkunu lesti jagħtu l-assistenza meħtieġa mill-ewwel hekk kif jinqala inċident. Claudio Grech spjega li biex ikun iffinalizzat dan l-abbozz, l-Oppożizzjoni Nazzjonalista tkellmet mas-soċjetà u mal-għaqdiet involuti illi kollha qablu mal-proposti tal-Partit Nazzjonalista. Fid-dibattitu fil-Parlament, id-deputati nazzjonalisti sostnew li hemm diversi kategoriji ta' ħaddiema fosthom l-għalliema li qed isibuha diffiċli li joffru għajnuna lil min ikun jeħtieġha, inkluż tfal minħabba li jibżgħu li jekk xi ħaġa tmur ħażin huma jinżammu responsabbli. Dan l-abbozz għandu l-iskop illi jekk ma tkunx seħħet negliġenza kbira min-naħa ta' min ikun qed jagħti l-għajnuna, allura dawn in-nies ikunu protetti. Permezz ta' din il-liġi qed ikun inċentivat dak illi jieħu inizjattiva u jgħin lil min ikun fil-bżonn. Sa dan it-tant minkejja li qabel fil-prinċipju mal-proposta tal-Oppożizzjoni, il-Gvern se jieħu din il-liġi quddiem il-Kumitat Parlamentari għall-Affarijiet Soċjali. L-Oppożizzjoni qalet li din hi mossa tal-Gvern biex ikun hemm iktar dewmien biex dan l-abbozz jgħaddi mill-istadji kollha tal-Parlament għaliex liġijiet oħra l-Gvern ma joħodhomx quddiem il-Kumitat Soċjali qabel ikunu approvati. Din il-liġi ilha quddiem il-Gvern tant li l-Oppożizzjoni kienet resqitha f'Settembru 2017 iżda l-Gvern irressaqa biss issa. L-Oppożizzjoni lesta li tiddiskuti din il-liġi fl-istadji kollha bl-involviment tal-għaqdiet volontarji illi appoġġjaw l-istess liġi. Sa dan it-tant, il-Parlament ġie aġġornat għas-sajf u jerġa' jibda jitlaqqa mill-ewwel ta' Ottubru li ġej.